Żewġ postijiet fil-Marsa li qabel kienu jintużaw bħala klabb u pitch tal-boċċi u li llum jinsabu abbandunati se jinbidlu f'ċentru li minnu se tgawdi s-soċjetà. Permezz ta' proġett ta' 950,000 euro, il-Fondazzjoni Marigold tinsab għaddejja fuq proġett li fi kliem iċ-chairperson Michelle Muscat li skop tiegħu nibet minn tħassib ta' diversi organizzazzjonijiet mhux governattivi. U għadhom il-preokkupazzjonijiet ta' dawn l-NGOs ħafna drabi tkun li ma jkollhomx post minn fejn joperaw, jew fejn jiltaqgħu. Min jiltaqa' ġo sala tal-kappillan, min jiltaqa' saħansitri ġod-dar tiegħu. U allura aħna ħassejna l-ħtieġa biex inkunu iktar konkreti u nkunu nistgħu akka nagħtu l-għajnuna bażika lil dawn l-NGOs noħolqu proġett fejn inkunu nistgħu dawn l-għaqdiet ikollhom post fejn jiltaqgħu. Bekk permezz ta' dan il-post multidisciplinarju, il-Fondazzjoni Marigold mhux biss se tgħin lil entità waħda, iżda il-proġett se joffri għajnuna lil kull min għandu bżonna. Michelle Muscat spjegat kif il-post se jitmexxa mill-Aġenzija Support u l-perit Martin Debono spjega diversi elementi tal-post li se jkun maqsum fit-tnejn. Fost oħrajn se jkun hemm żona ta' rilassament, ħanut tal-kafè, ground u uffiċini. Għal dan il-proġett kien hemm l-appoġġ ta' diversi ministeri. Il-post blisem The Marigold Place se jkun taħt il-Kunsill Lokali tal-Marsa ħdejn l-iskola Teresa Nuzzo. Ix-xogħol se jibda dan ix-xahar meta t-tfal ma jkunux l-iskola biex bekk jinħoloq mill-inqas inconvenient.